nixtieq li Nathan ovvjament ifiq. U nixtieq li ħadd ma jgħaddi ħadd milli għaddejna aħna. Puttinu għandu bżonnok. Ejn lil Puttinu f'Xarabank ta' nhar il-ġimgħa. Jiena u r-raġel qegħdin naraw ġifieri programmi u qegħdin nagħtu tfal għax qegħdin nitħassru tfal tal-kanser u it-tifel tagħna qiegħed f'nofs nara television diġà bil-kanser u aħna għadna ma nafux. Puttinu għandu bżonnok. Ejn lil Puttinu f'Xarabank ta' nhar il-ġimgħa. Konna naqgħodu bil-ġuħ biex nitemgħu lit-tifel u batejna fuq li batejna. Għaġġak iż-żmien ma kienx esisti Puttinu Caves. Puttinu għandu bżonnok. Ejn lil Puttinu f'Xarabank ta' nhar il-ġimgħa. Waqfitlu qalbu 7 minuti, allura hemmhekk tista' tgħid lit-tifel tgħid liftu daqshekk. Puttinu għandu bżonnok. Ejn lil Puttinu f'Xarabank ta' nhar il-ġimgħa.